L-Odwa tajba, il-Knisja f'Malta tifraħ u tirringrazzja lill-Alla li llum is-Sibt 22 ta' April se jkollna żewġ djakni ġodda. Malcolm John Saliba mill-parroċċa ta' Santa Marija Mtella s-Sema Ħattart u Karl Andrew Xkembri mill-parroċċa ta' Twelid tal-Verġni Marija il-Mellieħa. Huma se jiġu ordnati djakni bit-tqejjid tal-idejn u bit-talba tal-ordinazzjoni minn Monsinjur Arċisqof Charles Cicluna matul din il-quddiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta. Matul ir-rit tal-ordinazzjoni se jagħmlu l-wedjiet tagħhom lill-Alla quddiem l-Arċisqof u waqt il-litanija tal-qaddisin huma jimteddu mal-art biex aħna nitolbu għalihom. Wara li jordinhom, Monsinjur Arċisqof jagħtihom il-ktieb tal-Evanġelju li huma issa fid-dmir li jxandru, jemmnu dak li jaqraw fih u jgħixu dak li jemmnu. Bħala djakni huma jassistu lis-saċerdot waqt il-liturġija u jipritkaw, jamministraw il-magħmudija u jassistu u jbierku iż-żwieġ nisrani. Naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-lum li magħtula
L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Aħna nitolbu għal dawn ħutna li se jiġu ordnati diaknu l-lum, ejjew nitolbu wkoll biex fil-Knisja l-Ispirtu Qaddis ikompli xerret spirtu ta' qadi, spirtu ta' servizz, spirtu ta' mħabba li tingħata. U għalhekk fil-bidu ta' din il-quddisa ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm il-darba li mħabba tagħna ma kienitx safja, ta' kemm il-darba ma kienitx ta' qadi, ta' servizz, ta' għotja. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni btħafna bil-sib, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-anġelu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agibus tibi propter maniam, gloriam tuam. Domine Deus Rex Celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii Unigenite, Iesu
Dei Patris in gloria Dei Patris. Amen. Nitolbu. U Alla int għallimt lill-ministri tal-Knisja tiegħek biex ifittxu mhux li jkunu moqdija iżda li jaqdu lill-aħwa kollha. Imla lil dawn il-qaddejja tiegħek li llum oġbok tażilhom għall-Ministeru tad-Djakonat bil-ħeġġa fil-ħidma tagħhom. Għajnhom jagħtu s-servizz tagħhom b'qalb ħelwa u żommhom sħaħ sal-aħħar fit-talb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-Atti tal-Apostli. F'dawk il-jiem l-att tad-dixxipli kien qiegħed jiżdied. Għalhekk sar xi tgergir mill-Lut Griegi kontra l-Lut għax derilhom li ma kienx hemm min jieħu ħsieb ir-romol tagħhom fil-ministeru ta' kuljum. Għalhekk it-tnax sejħu l-ġemgħa tad-dixxipli u qalulhom mhux sewwa li aħna nħallu l-kelma ta' Alla biex naqdu fl-imwejjed. Mela l-aħwa ħudu ħsieb u għażlu minn fostkom 7 irġiel li għandhom isem tajjeb u li huma mimlijin bl-ispirtu u bl-erf u nħallu din il-ħidma f'idejhom. U aħna nagħtu ruħna għat-talb u għal-Ministeru tal-Kelma. Dan il-kliem oġob lill-ġemgħa kollha u għażlu lil Stiefnu, bniedem mimli bil-fidi u bl-Ispiritu Santu, lil Filippu, lil Prokoru, lil Nikanor, lil Timon, lil Parmena u lil Nikola, proselita minn Antiokia. Lil dawn ersquhom quddiem l-apostli li talbu u qiegħdu idejhom fuqhom. U l-kelma ta' Alla kienet tixtered dejjem aktar. L-att tad-dixxipli kien jiżdied ħafna f'Ġerusalemm u kottra kbira ta' qassisin kienu joqogħdu għall-fidi. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu flimkien. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Faħru l-mulej għaliex u tajjeb, għax għal dejjem it-tjiba tiegħu. Aħjar tistken fil-mulej milli tittama fil-bnedmin. Aħjar tistken fil-mulej milli tittama fil-gbarat. Ngħidu flimkien. Nizzik ħajr tal-li weġibtni u kont għalija s-salvazzjoni tiegħi. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħ dan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Ngħidu flimkien. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej,
imberkukom minn dar il-mulej. Alla tiegħi, jien lilek inkabbar. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tjieba tiegħu ngħidu flimkien. Bidu tal-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, dak li kien mill-bidu, dak li aħna smajna, li rajna bajnejna, li leħ ħarisna, li missew idejna, jiġifieri l-kelma tal-ħajja, dan se nxandrulkom. Għax il-ħajja wrid ruħha u aħna rajnija u qegħdin niġdu għaliha. Qegħdin inxandrulkom il-ħajja ta' dejjem li kienet għand il-missier u li wrid ruħha lilna. Qegħdin inxandrulkom dak li aħna rajna u smajna biex intom tissibħu magħna għax l-għaqda tagħna tkun mal-missier u ma' ibnu Ġesu Kristu. U qegħdin nikdbu dan biex il-għena tagħkom ikun sħiħ. Il-kelma tal-mulej. Tajjeb jgħid il-mulej, jiena nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kif ħabbni missieri hekk ħabbejtkom jiena. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti, kif jiena ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan hu l-kmandament tiegħi, li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din, li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi, jekk tagħmlu dak li jien nikmandakom. Ma nsejħilkomx aktar qaddejja, għax il-qaddej ma jafx x'jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb, għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltu lili, imma jiena għażilt lilkom. U ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Ħalli kull ma titolbu lill-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nikmandakom, li tħobbu lil xulxin. Il-kelma tal-mulej.
jersqu dawk li se jkunu ordnati djakni. Melkim Saliba, mill-parroċċa ta' Sitna Marija Mtella s-Sema ħattart. Hawn jien. Karl Andrew Skembri, mill-parroċċa ta' Twelid tal-Verġni Marija il-Mellieħa. Hawn jien. Missier omna l-Knisja Mqazza titlob minnek li inti tordna lil dawn ħutna għal Ministeru tad-Djakonat. Taf jistħoqilhomx. Jinnixet li sar stħarriġ fuqhom fost il-poplu Nisrani u nstemet il-fema ta' kull min kien fid-dmir li jagħti il-parir tiegħu fuqhom u minn dak kollu nstab li huma jistħoqilhom l-ordinazzjoni. Bil-għajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Aħna nażlu lil dawn ħutna għall-ordni tad-djakonat. Ma nsejħilkomx aktar għaddejja għax il-għaddej ma jafx jagħmel sidu, sejjaħtilkom ħbieb. Intu tisma' din il-kelma propju bħallum fid-djakonat. Tgħid imma Ġesu jaf eżattament x'inhu jgħid. Meta aħna għadna kemm ikkonfermajna l-għażla tal-Knisja biex il-dawn iż-żewġ tirġiel żgħażagħ insejħulhom għaddejja, djakni, djakonoj. Ma nsejħilkomx aktar għaddejja. Ma jsejħilhomx għaddejja għaliex ma jridhomx għaddejja li ma jafux x'jagħmel sidhom. Ma nsejħilkomx għaddejja għax il-għaddej li qed insemmi jgħid Ġesu ma jafx jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb. Eżis ħuti, din il-kelma li l-Mulej jgħid lilna, illum jgħidha lilkom b'mod partikolari. Tkunux għaddejja li ma jafux x'jagħmel sidhom kif jaħsibha il-Mulej, imma ħossukom ħbieb tiegħu, sejħilkom ħbieb. U mhix kwistjoni ta' titlu, imma ta' vokazzjoni fil-veru sens tal-kelma. Sejħa li intom titlu f'intimità tant kbira ma' Ġesu li tkunu ħbieb tiegħu. Il-ħabib huwa dak li jħobb u jaf li hu maħbub. Iħobb għax jaf li hu maħbub. U l-ewwel persważjoni li nitlob fuqkom illum bħala don tal-Ispirtu Qaddis tal-Mulej hija din il-persważjoni li intom maħbuba tas-sew. Li l-Mulej iħobbkom għax jafkom. Jaf
minn xiex intom maġunin. Jaf il-preġi ta'kom, dawk li aħna bil-Latin ngħidulhom tal-foro esterno, jew bit-Taljan. U jaf id-difetti ta'kom, ħafna minnhom difetti mottija taħt l-istar tal-intimità l-iżjed profonda ta' kull wieħed waħda minna. Jaf minn xiex intom maġuna u jħobbkom. Ipperswadu ruħkom eżis ħuti. Għaliex minn din l-imħabba li tkunu perswazi fuqa se timbet l-imħabba għal-proxmu, għal-knisja, għal-ħutkom fil-ministeru. Mux intom għaziltu lili imma jien għazilt lilkom. Jgħidilkom Ġesu illum. Illum huwa il-jum tal-konferma ta' din l-għażla. Il-Knisja qiegħda tikkonferma bit-tqejjid tal-idejn tal-isqof u t-talba tal-konsagrazzjoni diakonali. Qiegħda tikkonferma din l-għażla li għamel Ġesu. Intom kunu denji ta' din l-għażla billi bħalma qiegħda titlob għalikom il-Knisja illum teżerċidaw il-qadi tagħkom, is-servizz tagħkom b'qalb ħelwa, bil-manswetudni u żommu sħaħ sal-aħħar fit-talb. Din hija t-talba tal-Knisja fuqkom illum. Fit-talba kolletta dik li tiġbor it-talb kollu tal-Knisja għalikom hemm daw ix-xewqat qaddisa li bil-ħeġġa tal-ħidma tagħkom u fil-ħidma tagħkom il-mulejjenkom biex tagħtu servizz b'qalb ħelwa. Illum bl-ordinazzjoni diakonali issiru membri tal-kleru. Brabta speċjali mal-Knisja f'Malta li aħna nsejħula l-inkardinazzjoni. L-isqof jidħol responsabbli għalikom u l-Knisja f'Malta miegħu. U intom bl-ubbidjenza li qegħdin twedu llum u bl-impenni li se tieħdu pubblikament minn hawn ftit ieħor, timpenjaw ruħkom li tagħtu ħajjitkom f'servizz lill-Alla fil-Knisja f'Malta. Intom illum issiru kjeriċi. Itolbu lill-mulej biex isaffikom minn kull idea li għax intom kleru għandkom xi drittijiet fuq l-aħrajn jew għandkom xi privileġġ li tiġġudikaw, tikkundannaw, tikkalpestaw u tkunu arroganti. Il-ġudizzju tiegħek irid ikun il-kelma ta' Alla. It-twissija tiegħek trid tkun it-twissija ta' min iħobb tassew. Il-kelma tiegħek trid tkun kelma li tagħti kuraġġ, faraġġ. Il-mulej ħariskom minn kull klerikaliżmu. Tippretendux li għax indlum intom kjeriċi se mpoġġukom fuq xi pedestal. Illum il-mulej illibbiskom il-fardal, mhux tal-mażuni, mi rakkomando. Imma l-fardal li tħażżem biħu f'ħamis ix-xirka u jaħsel ir-riġlejn tad-dixxipli tiegħu.
ejjew nitolbu għalikom biex il-mulej bil-ħnina tiegħu iżommkom sħaħ sal-aħħar fit-talb. Intom illum se timpenjaw ruħkom biex titolbu f'isem il-Knisja permezz tal-liturġija tas-sigħat. U dan l-impenn m'għandux holidays, m'għandux leave, forsi għandu ftit sick leave, imma mhux ħafna. Xkultant meta tkun marit ħafna, jiena ġieli jiġrili, nipprova nitlob is-salmi u ngħid nispera qed jitlobhom l-Anġlu Kustodju għax jien ma nafx qed ngħid. Ma dak għaliex il-Mart jieħu over jew lejja. Imma din is-sejħa u dan l-impenn tagħkom irid ikun impenn tul ħajjitkom kollha. F'kwalunkwe staġun, f'kull post tad-dinja, fil-qalb tagħkom millum il-qudiem iġġorru l-Knisja kollha, ġorru lilna il-kol kemm aħna. Waqt li tinterċedu għalina, tidolbu f'isem id-dinja. Ftakru li dan huwa servizz li l-mulej jitpaxxa bih, li l-umanità għandha bżonnu, li jkun hemm min fid-deżert tad-dinja li huwa ta' kwalitajiet differenti, jgħajjat il-karba mulej ejjeħlisni, mulej fittexejni. Il-mulej jżommkom sħaħ sal-aħħar fit-talb, imma t-talb mhux biss il-liturġija tas-sigħat li aħna il-kjeriċi għandna l-grazzja u l-privileġġ niċċelebraw mal-Knisja u f'isem il-Knisja b'fedeltà, imma hija wkoll esperjenza ta' intimità ma' Ġesu, ta' ħbiberija profonda miegħu. Aħna nitolbu fuqkom mal-Knisja llum biex is-servizz tagħkom ikun mogħti b'qalb ħelwa, niftakru dak li qalilna li mgħallem, jitalmu minni għax jien ta' qalb ħelwa u umli. U meta il-Knisja titloq fuqkom li żommu sħaħ sal-aħħar fit-talb, hija tiftakar ukoll il-kelma li xandret fuqkom illum. Ma nsejħilkomx għaddejja li ma tafux x'inhu jagħmel sidhom. Imintom ħbieb. U għax ħbieb tafu eżattament kif tħabbat il-qalb tal-mulej u tal-imgħallem li għalinna intom issejħuli mulej u mgħallem u tgħidu sewwa għax hekku. Imma jien li jien il-mulej u l-imgħallem ħsiltilkom saqajkom. Hekk ukoll għandkom tagħmlu intom lil xulxin. Qed jgħidilna intom ħbieb tiegħi tafu kif tħabbat il-qalb tiegħi. Tafu xi jfisser għalija li nkun il-qaddej tal-mulej. Mela jiena nsejħilkom ħbieb u nsejħilkom biex tkunu ħbieb. Itolbu li tkunu wkoll il-fwieħa sabiħa tal-irxoxt li jgħaddi jitma lid-dixxipli tiegħu imġewħin għall-verità u għall-imħabba bil-balzmu u bil-ħobż bnin tal-karità. Il-mulej jagħtikom ukoll li tiskopru li din is-sejħa hija sejħa sabiħa
imma hija wkoll frott tal-ħnina ta' Alla. Iġġeddu kontinwament fil-ministeru tagħkom bis-sagramenti tal-Knisja li intom imsejħin tamministraw lil poplu imma li għandkom bżonn ukoll min jamministra lilkom. Ingħataw għall poplu imma sibu ħin ukoll għalikom. U l-mulej li beda din l-opra tajba fikom iwassala sa tmiem. Eżis u lietla, qabel tersqu biex tirċievu l-ordni tad-djakonat, jeħtieġ tistqarru quddiem il-poplu ir-rieda tagħkom li tidħlu għal dan l-uffiċċju. Tridu intom tiġu ikkonsagrati għas-servizz tal-Knisja bit-tqejjid ta' idejja u bloti tal-Ispirtu Santu. Iva irrid. Tridu intom bimħabba u umiltà taqdu l-uffiċċju ta' djakni biex tkunu ta' għajnuna għall-ordni saċerdotali u ta' ġid għall-poplu nisrani. Iva irrid. Tridu żommu il-misteri tal-fidi b'kuxjenza safja kif jgħid l-Apostlu missierna, u xandru bil-fom u bil-emil din il-fidi skont l-Evanġelju u t-tradizzjoni tal-Knisja. Iva irrid. Lesti intom tħadnu ċelibat. Tridu tħarsu għal dejjem dan il-proponiment tagħkom bħala sinjal tal-ottja sħiħa ta' ruħkom lil Kristu l-Mulej minħabba s-saltna ta' smewiet u l-qadi ta' Alla u tal-bnedmin. Iva irrid. Tridu intom tħarsu u tħeġġu fikom l-ispirtu tat-talb li hu l-ispirtu propju tal-ħajja li għaliha se titħlu. U f'dan l-ispirtu tiċċelebraw bil-fedeltà kollha il-liturġija tas-sigħat skont il-kondizzjoni tagħkom għal ġid tal-Knisja, anzi għal ġid tad-dinja kollha. Iva irrid. Tridu intom issawru dejjem iżjed ħajjitkom fuq l-eżempju ta' Kristu li issa fuq l-artal se jkollkom fidejkom il-ġisem u d-dem tiegħu. Iva irrid bil-għajnuna ta' Alla. Twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Iva irrid. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem.
Twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi Iva inwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Nitolbu ħuti eżis lill-Alla l-Missier li jista' kollox biex fil-ħina tiegħu joġbu jsawwa bil-grazzja tal-barka tiegħu fuq dawn il-qaddejja tiegħu li qiegħed jaħtarhom għall-ordni tad-djakonat.
Permiġġjata l-Ispirtu Santu. tal-Knisja fir-rabta mqazza tiegħek. Birek dawn il-magħżulin tiegħek. Birek u qaddes dawn il-magħżulin konsagra dawn il-magħżulin tiegħek. Ibgħat ħaddiema ġodda għal sat tiegħek. Għati paċi u ftehim tas-sew lill-popli kollha. Ma' kull minhom ġarra. Għawwina u ħarisna fis-servizz imqaddes tiegħek. Ġesu iben Alla l-ħaj. Il-qamu lej Alla t-talb tagħna fil-ħniena tiegħek. Wettaq fit-tjieba u bil-għajnuna tiegħek dan li se nagħmlu bil-ministeru tagħna. Birek u qaddes lil dawn li fil-fema tagħna jidrinna li għandna noffruhom għal qadi tal-ministeri mqazza. Bi Kristu Sidna. Kun magħna nitolbuk Alla li tista' kollox. Inti tagħti l-grazzi tqassam il-karigi fil-gradi tagħhom. U tqiegħed l-uffiċċji kollha kull wieħed fl-ordni tiegħu. Waqt li tibqa' l-istess fik innifsek, inti kollox iġġedded.
tħejji kull ħaġa sa minn dejjem bil-providenza tiegħek u b'kollox tqassam f'waqtu skont il-ħtieġa ta' żmien. Bibnej Ġesu Kristu Sidna ilu l-kelma u l-qawwa u l-erf tiegħek. Inti l-Knisja tiegħek li l-ġisem ta' Kristu tanija b'kull xorta ta' grazzi. Taqqada fir-rabta fl-imkien tal-ħafna membri tagħha. U bl-Ispirtu Santu tagħmilha ġisem wieħed baqda tal-aġeb. Int tagħtiha li tikber, tinfirex u toktor, hekk li tkun it-tempju ġdid tiegħek. Għalhekk inti waqqaft fiha ministeru qaddis imqassam fit-3 gradi ta' ministri u għamilthom għaddejja ta' ismek, bħalma fil-bidu kont għażilt lil ulied Levi biex jaqdu fit-tabernaklu imqaddes ta' qabel. Fil-bidu tal-Knisja tiegħek l-Apostli ta' ibnek imnebħin mill-Ispirtu Santu għażlu 7 irġiel tal-fama tajba biex jgħinuhom fil-qadi ta' kuljum, ħalli huma jkunu jistgħu jingħataw aktar għat-talb u għax-xandir tal-kelma. U lil dawn l-irġiel magħżula wara li talbu u qiegħdu jdejhom fuqhom, ħallewlhom f'idejhom il-qadi tal-imwejjed. Ħares ukoll mulej bħarsa ta' sliem fuq dawn il-qaddija tiegħek li aħna fl-umiltà ta' qalbna qegħdin nikkonsagraw lilek bħala djakni ħajjaqdu l-altari mqazza tiegħek. Ibgħat fuqhom nitolbuk mulej l-Ispirtu Santu biex iqawwihom bis-7 doni tal-grazzja tiegħu, ħalli jaqdu bil-fedeltà il-ħidma tal-ministeru tagħhom. Jalla tikber fihom kull xorta ta' virtu, jimtlew b'imħabba safja, ikollhom ħerqa għal-morda u għal-fqar, ikunu rżina fit-tħaddim tas-seta tagħhom, iħarsu l-bjuda ta' ruhom u jimxu fuq it-tagħlim tiegħek. Ħadkun l-inġiba tagħhom xhieda sabiħa tal-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek biex bl-eżempju ta' ħajjithom iqanqlu lill-poplu qaddis tiegħek ħalli jsir jiġbahom. Għamel li jibqgħu sal-aħħar qawwijin fi Kristu, b'kuxjenza li jkollha dejjem kelma ta' tifħir għalihom. Wara li fuq l-art ikunu għexu bħal ibnek li ġi fostna mhux biex ikun moqdi, imma biex jaqdi. Ikun jistoqilhom imbagħad fis-sema isaltnu miegħu. U li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa inti fid-dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih, tallem dak li temmen u tgħix dak li tallem. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa inti fid-dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih, tallem dak li temmen u tgħix dak li tallem.
involuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Missier Qaddis ibnek ried jaħsel riġlejn id-dixxipli biex jagħtina eżempju. Ilqa l-offerta tagħna għaddejja tiegħek u għatina l-ispirtu tal-umiltà u tal-bżulija biex nofrulek lilna nfusna b'offerta spiritwali bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Inti kkonsagrajt lil-ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. U biħsieb li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għax hu mhux biss iżejjen b'saċerdozju regali lil poplu miksub minnu. Iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel li xi wħud u b'tqejjin tal-idejn iseħħihom miegħu fil-ministeru Qaddis tiegħu. Huma f'ismu iġeddu sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għid li jħejju għal uliedek. Imexxu bl-imħabba lil poplu Qaddis tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabirku biex isiru ġbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtu dejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u mal-qaddisin kollha tiegħek infaħruk b'ferħ kbir u nkantawlek. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall maħfra ta' dnubiet
għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton. Ftakar ukoll f'dawn il-qaddejja tiegħek li llum ġew ordnati ministri tal-Knisja tiegħek. Il-kleru tiegħek kollu u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu li nagħtihak il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
l-ħaruf tal-Alla danu li neħidnu bit tad-dinja. Henni dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
Nitolbu. Issa li ħadna li kellu x-xorb tas-sema nitolbuk mulej biex il-qaddeja tiegħek ikunu ministri fidili tal-Evanġelju, tas-sagramenti u tal-imħabba. U hekk jħabbirku għall-glorja tiegħek u għas-salvazzjoni ta' dawk li jemnu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Alla li sejħilkom għal-qadji tal-bnedmin fil-knisja tiegħu jagħtikom ħeġġa kbira għal kulħadd u l-aktar għall-imġarbin u l-foqra. Lilkom li tagħkom il-ministeru ħad tippritkaw l-Evanġelju ta' Kristu. Jgħinkom biex intom u tgħixu skont il-kelma tiegħu, tkunu xida tiegħu, kolkom sinċerità u ħerqa. Amen. Lilkom li għamilkom amministraturi tal-misteri tiegħu, jagħtikom li tkunu tixbħu lill-Ibnu Ġesu Kristu u tkunu fid-dinja ministri tal-għaqda u tas-sliem. Amen. U lilkom il-koll li tinsabu mġbura hawn flimkien. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen.
naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-lum li matula ġew ordnati żewġ djakni. Għada filgħodu l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi se jiċċelebra quddiesa mill-kappella dedikata lil San George fil-Palazz tal-President f'Ħattart. Din il-quddiesa se tixxandar fuq TVM, knisja.mt u newsbook.com.mt. Nawguralkom il-kumplament tal-għodwa tajba.